Aħbar eċċellenti. Hekk il-professur Alfred Vella ddeskriva r-riżultati ta' riċerka mill-Università ta' Malta illi nnotat kif fiż-żona tal-Marsa u l-Inħawi fost oħrajn tnaqqsu ma' 761,000 tunnellata ta' diossidu tal-karbonju fis-sena. Il-professur Albert Vella ġa minn snin ilu kien min tal-ewwel li wettaq studji dwar l-effett tal-Power Station tal-Marsa f'ħajjet in-nies. U nnota li l-eluq tal-Power Station tal-Marsa naqset mhux biss id-diossidu tal-karbonju imma anke d-diossidu tal-kubrit SO2 u nitrogen oxide li għall-inqas għal dawn l-aħħar tnejn il-Power Station ta' Dellimara għandha filtri tajbin biex ma joħorġux fl-arja. Innota kif sulfur oxide u nitrogen oxide jaffettwaw l-iktar in-nies fil-qrib. Fil-każ tad-diossidu tal-karbonju l-istorja hija differenti. Il-carbon dioxide ma jagħmilx biss deni għal-Maltin, imma jagħmel deni għall-pjaneta kollha effettivament u l-pajjiżi tad-dinja kollha huma obbligati inaqsu kemm jistgħu daw l-emissjonijiet biex ma jkollniex l-effetti fuq il-klima li jidher li se jkollna. Tenna li apparti li kienet tuża teknoloġija antika, il-Power Station tal-Marsa kellha ċmini baxxi meta mqabbel mal-bini tal-madwar. Id-duħħan li joħroġ miċ-ċumnija fil-Marsa ħlief forsi għall-itwal waħda li xorta ma kienx twila biżżejjed, imma kien jasal kważi sal-livell fejn in-nies jieħdu n-nifs f'gura fir-raħal ġdid. Kien high time illi dik il-Power Station tingħalaq. Lilin mir-riżultati miksuba fil-Marsa u l-fatt li ta' Dellimara hija iktar effiċjenti, Vella ħares lejn żviluppi oħra għal-ġejjieni. Il-pass li jmiss hija fid-direzzjoni lejn il-gass għaliex bil-gass terġa' it-tnaqqis fil-carbon dioxide ikompli jiżdied. U allura hemmhekk inkunu qegħdin nagħmlu l-enerġija bl-aqwa mod li t-teknoloġija llum tħallilna. Minn barra naturalment għal dawk il-fonti li huma ma jaħarqux fuels bħal pereżempju ix-xemx u r-riħ. Staqsejnieh għaliex la darba l-Power Station ta' Dellimara hija aħjar minn tal-Marsa, il-bidla għal gass u x'se tkompli toffri iżjed benefiċċji. Iva, għaliex l-effiċenza tal-gass meta inti qed taħarqu ifisser li tista' tieħu iktar enerġija minnu għal kull gramma carbon dioxide li qed tipproduċi. Innota wkoll li għal kontrarju tal-heavy fuel oil u xi ftit anke diesel, l-użu tal-gass ma jwassalx għal emissjonijiet ta' kubrit. Raġuni oħra għaliex il-futur tal-enerġija tagħna għandu jkun bbażat fuq sorsi notfa ta' enerġija u l-gass. U trap, ma rix ninsa trap, illi il-gass kważi ma jiffurmax trap meta inti taħarqu. Ebda fuel ieħor huwa daqshekk nadif daqs il-gass. Għalhekk huwa pass importanti li jmiss biex aħna nkunu qegħdin nipproduċu l-elettriku b'manieri dekorużi għas-seklu 21.